Għadni laburist u qed ngħin lil Robert. Din hija d-dikjerazzjoni li għamel Keith Schembri fl-aħħar sigħat meta reġa' tfaċċa b'intervista fuq il-midja soċjali fejn tkellem dwar il-passat politiku tiegħu. Intervista li fiha Schembri qed juri biċ-ċar li reġa' lura fil-Labour u aktar minn hekk qed jgħin lill-Prim Ministru Robert Abela. Waqt l-istess intervista Keith Schembri esprima l-konvinzjoni tiegħu li l-Labour se jerġa' jirbaħ l-elezzjoni u insista li hu se jagħmel minn kollox biex il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Bajdu għadni laburista biex ngħidlek quddiem niskolla għadni laburista u ngħin Robert biex nibqgħu għaddejjin u jien nixtieq li l-Labour jerġa' jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. U ħanamel minn kollox biex il-Labour jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. Keith Schembri ma żvelax x'tip ta' għajnuna qed jagħti lill-Partit Laburista u lil Robert Abela direttament. L-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat kien irriżenja minn membru tal-Partit Laburista f'nofs il-kriżi politika tal-2019 u kien talab lill-President tal-Labour biex jikkonsidra t-tessera tiegħu fil-partit bħala waħda imwaqfa. Iżda issa kollox jindika li ntlaqa lura bidejn miftuħa minn Robert Abela.